Daħal fl-20 ġimgħa x-xogħol fuq il-proġett tal-Kappara li għandu jitlesta wara 77 ġimgħa ta' ħidma. Waqt żjara fuq is-sit tal-kostruzzjoni segwejna mill-qrib ix-xogħol li għaddej bħalissa fejn konna infurmati li 20% tal-proġett huwa lest. Fit-triq Mikil Anton Vassalli wieħed jinnota ħafna barikati u inġenji bil-perit Antoinette Conti li qed tmexxi l-proġett spjegat ix-xogħlijiet li saru u għaddejjin bħalissa. L-iktar xogħlijiet li saru huma li qegħdin iwassaw it-triq eżistenti u nirranġaw il-livelli skont dak li ħajġi finali. Inbnew ammont ta' retaining walls biex ovvjament it-triq ġdida sserraħ magħhom. U kolla din nresqu s-servizzi l-antiki fil-pożizzjoni ġdida tagħhom. L-arranġamenti li hemm bħalissa huwa ta' żewġ karreġġjat il fuq u tnejn l-isfel u bil-pass li jmissqu li jinbnew il-kolonni li minn fuqhom tgħaddi l-flyover. Għalhekk tibdiliet huma mistennija fi żmien li ġej. Setup li għandna bħalissa se jkun jgħat fl-istess kundizzjoni sa bejn wieħed u ieħor l-aħħar ta' Novembru. Fil-waqt li f'Diċembru Jannar ħankunu għadin nixxiftjaw ix-xogħlijiet man-naħa l-oħra biex inkunu nistgħu nibdew npoġġu l-istruttura tal-bridge. Conti tkellmet magħna wkoll dwar element kruċjali f'dan il-proġett l-testjar. Ovvjament ma' xogħol irid isir it-testijiet biex inkunu ċerti li kwalità tax-xogħol hija skont l-specifications u l-standards li qegħdin nużaw. Il-testijiet li għedin isiru ma' testijiet normali fuq il-konkrit u fuq il-ħadid, plus li għedin isiru wkoll testijiet fuq il-build-up il-ġdid ta' triq. Fuq kollox dan huwa proġett li jaħseb fit-tul. Fost oħrajn is-servizzi qed ikunu rilokati. Dawn fil-futur se jkunu għaddejjin b'tali mod li f'każ ta' ħsarat it-triq mhux se tkun ostakolata. Minkejja li xi inkonvenjenza ta' jinħoloq, il-pubbliku mexa sew mar-regoli tat-Transport Malta. Kristabel Duka, assistenta fit-tmexxija tal-proġett, fakret li l-veloċità fit-triq Mikil Anton Vassalli hija ta' 30 km fis-siegħa. Innutat li kienu diversi nies li kkummentaw li r-ritmu ta' traffiku preżenti kien wieħed tajjeb. Iżda fuq kollox, appellat biex fil-jiem li ġejjin il-kooperazzjoni tissokta. Ir-rispons tan-nies bħalissa huwa tajjeb ħafna l-fatt li ma tantx qed tkun hawn traffiku. Importanti ħafna li n-nies tirrispetta t-tabelli li hawn madwar Malta fejn tindikaw it-toroq alternattivi, speċjalment issa fejn ħatibda l-iskola u t-tendenza huwa li jiżdied it-traffiku.